wara ta' Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmena Aġus. Illum l-erba' eżies għadna kemm iċċelebrajna wkoll ftit tal-ġranet ilu il-festa tal-Apostlu Missierna San Pawl, li fejn ukoll tħabbart il-miġja tal-Papa fostna. Jew għalhekk illum f'dan l-erba' sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala il-ħarsien tal-fidi tagħna. Dan huwa l-akbar teżor li għandna eżies. Ejjew nożżuha, ejjew nikbru fl-imħabba tagħna lejn Alla u ngħaddu din il-fidi tagħna lill-uljiet u liedna. Dawn l-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajt lill-Verġini Marija, l-Om glorjuża ta' Kristu, biex tkun ta' ħarsien għal daw kollha li jitolbuha. Atina li bit-talb tagħha aħna nkunu qawwijin fil-fidi, sħaħ fit-tama u dejjem imħeġġa bl-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Kunu għafu dan, ħuti eżis. Araw li kull bniedem ikun ħafif biex jisma', tqil biex jitkellem, tqil biex jinkorla. Għax bniedem inkurlat ma jagħmilx il-ġustizzja ta' Alla. Neħħu għalhekk minn fuqkom kull ma hu mniġġes u kull fdal ta' ħażen u ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma mħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jagħmlu l-kelma u mhux tisimgħu biss u hekk tqarqu bikom infuskom. Għax jekk xi ħadd jisma' l-kelma u ma jagħmilhiex, ikun bħal bniedem li jara f'mera wiċċ li bih twieled. Jara lilu nnifsu, jitlaq u malaj jinsa kif kien. Imbagħad dak li jarbel sewwa l-liġi perfetta tal-ħelsien u jżomm sħiħ magħha ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsa, iżda jkun wieħed li jagħmilha, ħieni dan fl-emil tiegħu. Jekk xi ħadd jidhirlu li hu reliġjuż u lsienu ma jrażnux u jqarraq b'qalbu, firħa hi r-reliġjon tiegħu. Quddiem Alla u missierna, ir-reliġjon ġenwina u bla teba' hija din. Iżżur lill-tiema u r-romol fl-hemm tagħhom u żżomm ruħek bla tinġis il-bogħod mid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, mulej, min jammar fid-dar tiegħek ngħidu, mulej, min jammar fid-dar tiegħek, min jgħix bla ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid sewwa f'qalbu, min ma jqasqasx f'bilsienu, ma jagħmilx deni lil ġaru, ngħidu, mulej, min jammar fid-dar tiegħek, min ma jajjarx lill-lajru, min ma jistmax lill-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej, ngħidu,
Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min jislef u ma jitlobx li max. U ma jixxaħħamx kontra minnu blaħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek ngħidu. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi it-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel ama u talbuh imissu. Qabad il-ama min idu u ħadu barra mir-raħal beżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuq u staqsih, qiegħed tara xi ħaġa. Dak ħares il fuq u qal, qiegħed nara n-nies imma qiegħed narahom donnom siġar mixjin. Imbagħad reġa' qegħdlu jdejh fuq għajnejh u beda jara ċar u kien infejjaq. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod. Bagħtu lura lejn daru u qallu qis li ma tgħid xejn meta tmur ir-raħal. Il-kelma tal-mulej. Fis-salm risponsorjali d-dolodu għal qari irrispondejna hekk għal kelma ta' Alla. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Jew aħjar, mulej, min jista' iħoss il-preżenza tiegħek. Li tammar fid-dar ta' Alla jfisser li tintebaħ li Alla qiegħed jgħix miegħek u int qed tgħix miegħu. Dak li San Pawl l-Apostlu jgħid mhux jien li ngħix imma Kristu li jgħix fija. Il-Vanġelu tal-lum jagħtina din għandu frażi tassew qawwija. Kien infejjaq. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod. Li tara mill-bogħod. L-ama fil-Vanġelu huwa dak li mhuwiex kapaċi jiltebaħ bil-preżenza ta' Alla f'ħajtu. U Ġesu ifejjaq il dan l-ama. U dan l-ama jaraħ mill-bogħod. Jew nitolbu ilu din il-grazzja. Għax dan huwa dak li tagħmel il-fidi fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. Li jien inkun kapaċi nara ċar lil Alla f'ħajti. Il-fidi tiegħi iġġalni infittxu, iġġalni nħossu preżenti, iġġalni nisimgħu, iġġalni nfaħru, inqimu, naduraħ. Dak hu li tagħmel fina l-fidi eżiż. Ejjew nitolbu għall-Om tagħna Marija, il-ħarsien tal-fidi tagħna, biex tieħu ħsiebna, ħalli ma nħallux id-dinja kif smajna anke fl-ewwel qari mill-littra ta' San Ġagbu, ma nħallux id-dinja u dak kollu li huwa tagħha jagħmina itellifna milli naraw lil Alla f'ħajjitna. Alla ħabbibna miegħu mill-ġdid permezz ta' Kristu
sabiex ngħixu għalih imdawlejn mill-kelma tiegħu. Ejjew għalhekk inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, inti ġejt fid-dinja biex tifdija. Nitolbuk tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tiegħek ta' salvazzjoni fost il-popli kollha. Nitolbu. Mulej, kif tajt id-dawl lill-lama, nitolbuk, iftaħ l-għajnejn tal-mexxejja tad-dinja sabiex jarfu jiddefendu dejjem l-umanità ta' kull bniedem. Nitolbu. Mulej, inti ħadd fuqek id-batijiet tagħna il-bnedmin. Nitolbuk li tkun u mussier għal tantu li jed vittmi tal-ferda bejn il-ġenituri tagħhom jew ta' vjolenza. Nitolbu. Nitolbuk, Mulej, biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija ħarsien tal-fidi tagħna, il-familji tagħna jarfu jgħixu il-kelma tiegħek kuljum tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk, Mulej, għal-morda tagħna, għal dawk ħutna li jinsabu fil-sptarijiet jew fid-djar tal-anzjani, għal persuni li jduru bihom biex sal-inqas ħaġa ċkejkna kemm iċkejkna jagħmlu dejjem b'imħabba għax l-imħabba li tfejjaq u tqawwi. Nitolbu. Skiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla taħnina bla tarf li għal-merti ta' ibnek l-uniku ġust għamil ġusti li lna l-midimbin. Eħlisna nitolbuk minn kull ħażen. Aħna u nistennew il-miġġija tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Missier Qaddis, inti ddawwa lil fehma tagħna bid-dawl tal-fidi. Għamel li l-offerti li ġibnielek u t-talb li qed nagħmlulek bl-interċessjoni tal-Om ħelwa tal-Feddej iżommuna sħaħ fil-fidi u ħerqana fl-imħabba bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għal tant ġubijiet ta' imħabba u ta' grazzja li fil-ħnina tiegħek għamilt mal-Verġni Mqazza Marija. Ġiet meħlusa mit-teba ta' dnub tal-nisel, ġisimha ma rax it-taħsir tal-qabar biex bubita bla mittifsa saret il-kamra tal-ġmiel li ma bħalu li minna ħareġ Kristu biex ikun dawla għal-ġnus u għarus tal-Knisja. Minħabba bina kisbet glorja kbira
u tiddi għall-insara bħala dawl ta' tama u ħarsien fil-fidi. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lil-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, ixandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbuh il-mulej biex is-saltan saltnatu fostna. U dan iseħħ billi l-ewwel aħna jaqalha minn għajnejna u narfu il-preżenza tiegħu f'ħajjitna. Narfu fuq kollox il-preżenza tiegħu f'dawk kollha li qegħdin ibatu, f'kull min jitlobni ngħinu. Ma narax biss il-figura ta' bniedem, imma fih nara lil mulej Ġesu li ħasura tagħna l-bnedmin biex isalvana. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub,
imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla inti b'ħafna modi tkun mal-Knisja tiegħek, aħna u nroddulek ħajra tqarbina li għamilna fiċ-ċokontana nitolbuk biex imwettqin bil-ħarsien tal-Verġni Mqazza Marija nozzu il-preċetti tal-fidi fid-dinja biex jistħoqilna naslu ħanaraw is-sebħ tiegħek fis-sema bi Kristus Jedna. Ndu flimkien tleta Marijiet illumna Marija nofruhom hekk għal dawk il-familji li qegħdin iħossuhom fid-dalma tal-ħajja, taħt il-mar, taħt l-inkwiet, taħt il-qalb, nuqqas forsi ta' xogħol, għalhekk ejjew eżjes nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom id-dawl. Għalhekk inejdu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.